Ix-xogħlijiet fuq il-lift fix-xatt ta' Marsamxett fil-Belt Valletta mixjin pass tajjeb u jinsabu fi stadju avvanzat. Dan il-proġett se jkun ta' benefiċċju kemm għar-residenti kif ukoll għall-eluf ta' turisti li jżuru din in-naħa tal-kapitali b'mod partikolari dawk li jużaw is-servizz tal-ferri minn Taslima. Da ħareġ waqt żjara fuq il-post mill-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinżot Soppardi. Ix-xogħlijiet li mexjin b'mod effiċjenti u diġà sar li kien meħtieġ kemm fil-Mandraġġ kif ukoll fin-naħat isfel max-xatt ta' Marsamxett. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għal ġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, il-GHRC, Gino Kawki, qal li l-proġett ippreżenta sfidi kemm mill-aspett tal-inġinerija kif ukoll min-natura tax-xogħol li kien jirrikjedi, inkluż biex jiġi evitat li l-lift ikun barra tas-swar u għalhekk kien meħtieġ tħaffir metikolus dirett fis-sur. Il-Ministru Dalli u Zrinżot Soppardi qalu li meta jkun lest il-proġett b'investiment minn fondi Ewropej għal reġenazzjoni taż-żona se titjieb b'mod sostanzjali l-aċċessibilità fiż-żona b'aċċess faċli fit-tluħ u nżul dirett f'Marsamxett. Preżenti wkoll waqt iż-żjara kien hemm is-Sindku tal-Belt Olaf Mekkej u rappreżentanti oħrajn mill-istess kunsill lokali.